minn kif tħabbru l-miżuri u kif daħlu l-miżuri nhar it-tnejn, jiġifieri kien hemm rabja kbira u onestament frustrazzjoni kbira mill-membri tagħna, onestament it-telefon tagħna waqaf xi ċempel, kulħadd irrabjat immens, jiġifieri kien hemm decline fis-sales trement, ovvjament ngħidu decline fis-sales aħna qed nipparagunaw jannar ma jannar. Saħansitra jannar dil-ġimgħa qed juru li kien inqas mill-ġimgħa l-oħra li kienet waqt il-pandemija. Ridha bażikament l-issue hija li ġeneralment il-poplu l-Malti huwa frustrat ħafna, anke min huwa vaccinat. Ex-R Matthew Patch, is-segretarju tal-Assoċjazzjoni għall-Istabbilimenti tal-Catering, waqt li l-ġimgħa kien intervistat fil-programm NetLife mill-ġurnalista Kristina Majra. Matthew Patch saħaq li bil-miżuri li daħlu fis-seħħ fi 17 ta' Jannar li għadda, l-industrija tal-catering ħadet daqqa oħra u kontinwament qed isservi bħala l-ħaruf tas-sagrifiċċju. Dan għaliex minn kemila li faqqet il-pandemija f'Malta, il-ħaddiema li jaħdmu f'dan is-settur mhumiex qed iħossuhom siguri bl-impjeg tagħhom u fil-fatt ħafna telqu minn dan is-settur. Fattur ieħor li qed jinkwieta lil membri tal-Assoċjazzjoni għall-Istabbilimenti tal-Catering huwa li l-operaturi f'dan is-settur mhumiex f'kundizzjoni li jażlu bejn min hu mlaqqam u min mhux. Number one, we are not in a position to choose. Number two, il-loġistika tagħha biex tiċċekkja ċertifikati tan-nies dieħlin irridu jissagrifikaw staff members milli nagħtu servizz li klijenti tagħna biex joqogħdu jiċċekkjaw il-vaccine certificate jiskanjaw. Logistically it is undoable. Jiġifieri għamilna survey Monday Tuesday mal-membri tagħna, ġifieri ir-rabja frustrazzjoni ħarġet ċara, saħansitra kien hemm restaurants li ħabba l-staff shortage li għandhom saħansitra ma ħatħux. Għafżaw li mhux ħajiftħu. Sakemm tgħaddi dis-saga, ġifieri it's another massive blow, ġifieri is-settur. Matthew Patch qal li mis-survey li għamlet Lace fid-dawl tal-miżuri l-ġodda binati mal-COVID-19 sabet li terz tal-membri fl-industrija tal-catering għandhom wieħed jew tnejn mill-frontliners tagħhom li mhumiex imlaqma jew ma ħadux il-booster. Fil-waqt li 14% tal-istabbilimenti tal-ikel f'Malta għażlu li ma jiftħux il-bibin tagħhom sakemm dawn il-miżuri jerġgħu jiġu rilaxxati. Matthew Patch insista wkoll li l-industrija ma taffordja xkejl li jiddistingwi b'mod diskriminatorju ċertifikat tal-vaċċin barrani minn dak maħruġ minn pajjiżna. Fejn iridu ngħidu sma' aħna bħall-Ewropa, però mbagħad it's a pick and choose. Matthew Patch semma kif mis-sena l-oħra l-hawn in-negozju ta' Jannar naqas b'50%. U appella lill-awtoritajiet sabiex iwaqfu minnu fih din il-logħba perikoluża li qed tintlab fuq l-industrija tal-catering għaliex dan is-settur diġà jinsab għal kubteħ u ma jiflaħx għal daqqa oħra. Now the situation is getting overstretched. U inna ovvjament niftaħru and rightly so bil-93% herd immunity. Mela la għandna dal-vantaġġ fuq pajjiżi oħrajn, let's maximize it. Hija tajjeb nkunu għaqlin, nippromovaw il-kunċett let's stay focused, pero we cannot keep killing business in the process. Desiree Grek, Net News.